Qegħdin fil-Palazz tal-Inkwiżitur, il-Birgu. Għal ħafna nies li kelma inkwiżizzjoni mill-ewwel tfisser ħaġa waħda, tfisser tortura. Però fil-waqt li t-tortura kienet tintuża mill-Inkwiżitur fi żmien dan it-tribunal, ir-realtà tal-fatti hija ħafna differenti minn kif jimmaġinaw n-nies. L-ewwel nett, tortura kienet parti essenzjali mill-proċess u qatt ma kienet użata bħala penitenza. Dak li jkun mhux kien jinstab ħati u kien jingħata tortura bħala penitenza, imma t-tortura kienet parti mill-proċess sabiex l-Inkwiżitur jasal għall-verità. Barra minn hekk, l-Inkwiżitur ma setax sempliċement jaqbad u jiddeċiedi li ħajtortura l xi ħadd. L-ewwel nett rid ikun ovvju li dak li jkun qed jikdeb fl-evidenza. U mbagħad irid jitlob anke permess mis-superjuri tiegħu f'Ruma biex ikun jista' jagħmel it-tortura u rrid dak li jkun jiġi ċertifikat mit-tabib biex jiċċertifika li dan seta' jissapporti t-tortura. Mbagħad kien fl-aħħar mill-aħħar iġib il dak l-akkużat fil-kamra li qegħdin fiha hawnhekk bħalissa u jibda it-trattament tat-tortura biex ngħidlek. Però dan intuża rar immens matul is-sekli tal-Inkwiżizzjoni, jiġifieri persentaġġ bħal 1% minn eluf tal-każijiet kollha li kien hemm. it-tortura li kienet tintuża f'99% tal-każijiet kienet dik li kienu jgħidula tormento della corda jew strappado, fejn l-akkużat kienu jintrabtulu jdejh wara daru, il-ħabel molli mas-saqaf u mbagħad il-ġisem tal-akkużat molli b'kollox maqtuħ mill-art biex bekk il-piż ta' ġismu kien kollu fuq spallejh. Nagħtu futur lill-passat tagħna.